Il-ħamis filgħodu Carmen Uvella, Charles Mangione u Edward Cicluna indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet fejn taw reazzjoni dettaljata min-naħa tal-Partit Laburista għar-rapport ta' Standard & Poor's. Carmen Uvella qal li d-deċiżjoni ta' Standard & Poor's li tirrevedi l-isfel is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna minn A- għal BBB+ sar fl-istess żmien li Lorenz Gonzi, Tonio Fenech u l-Gvern qed jiftaħru li l-finanzi ta' pajjiżna huma fis-sod. Carmen Uvella qal li l-konklużjonijiet ta' Standard & Poor's mhumiex sajjetta fil-bnazzi għall-Partit Laburista għaliex ilu jibgħat twissijiet lill-Gvern. L-istess bħalma għamlu l-Fond Monetarju Internazzjonali, il-Kummissjoni Ewropea u l-Bank Ċentrali ta' Malta. Il-kelliem fakkar ukoll li sa Novembru li għadda Malta iddaħlet f'mekkaniżmu ta' twissija tal-Unjoni Ewropea fejn il-finanzi u l-ekonomija ta' pajjiżna tpoġġew taħt skrutinju. Vella qal li rapport ta' Standard & Poor's jirreferi għad-dejn qawwi li għandu pajjiżna minkejja il-Prim Ministru wieħed surplus. Standard & Poor's qalet li dan id-dejn qed itellef il-flessibilità fiskali biex il-Gvern ikun jista' jgħin lill-ekonomija. Dawn l-affarijiet kollha il-Ministru Tonio Fenech jaqbad u qisu mu qed jisma' xejn, jerġa' idawwar rasu in-naħa l-oħra u jerġa' jittraskura u b'suppervja, jiena ngħid b'suppervja ma jagħtix każ dawn it-twissijiet. Charles Mangione qal li r-rapport ta' Standard & Poor's tattribwixxi d-deċiżjoni tagħha għal fatturi lokali li jaħtu għalihom Gonzi PN u l-Ministru Tonio Fenech. Qal li kundanna bħal din minn istituzzjoni internazzjonali timpatta fuq min irid jinvesti f'pajjiżna. Mangione fakkar li l-miri kollha finanzjarji li għamel dan il-Gvern mill-2009 l-hawn qatt ma ntlaħqu, b'konsegwenza li d-dejn baqa' dejjem jikber. Hemm ukoll id-dejn garantit jgħidulhom contingent liabilities. Il-Ministru anke meta kien jissollevahom l-Awditur Ġenerali kien jinjorhom jgħid dawk li dak ma jitlux fil-konteġġi fir-riski li jkollu l-Gvern. Imma hekk Standard & Poor's tajt illi flimkien id-dejn tal-Gvern u id-dejn garantit huwa kważi 95% tal-prodott gross domestiku. Il-Professur Edward Cicluna qal li f'dan kollu ġiet attakkata l-kredibilità tal-Ministru tal-Finanzi li ilu żmien jipprova jawweġ il-fatti. Qal li sal-bieraħ stess il-Gvern kien qiegħed jgħid li d-dejn ta' pajjiżna ilaħħaq is-70% minkejja il-Partit Laburista kien jwissi lill-Gvern li d-dejn huwa fermola minn hekk u jlaħħaq il-75%. Xi ħaġa li issa Standard & Poor's ikkonfermaw ukoll. Cicluna qal il-potenzjal tal-ekonomija ta' pajjiżna tħalla baxx minn dan il-Gvern. Ir-rapport ta' Standard & Poor's ma jbiddel xejn mir-roadmap li fassal il-Partit Laburista, anzi isaħħaħ qalb il-Partit Laburista li bil-proposti tiegħu jinsab fit-triq it-tajba għaliex huma proposti li se jindirizzaw dubji li tefgħu l-Aġenziji ta' Kreditu fuq pajjiżna. Anzi, isaħħilna qalbna li we are on the right roadmap. Sew f'dawk il-miżuri li qegħdin jitkellmu fuq l-enerġija, qegħdin janderlajnjaw il-concern tal-barranin. Waħda minn raġunijiet prinċipali li Standard & Poor's isemmu fir-rapport tagħhom hija l-Ena Malta u l-problemi finanzjarji kbar li din il-korporazzjoni għandha. Carmen Uvella, Charles Mangione u Edward Cicluna qalu li l-Partit Laburista bil-pjan tiegħu għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma joħroġ lil Ena Malta minn ġol ħajt li daħħala fih Gonzi PN.